Ħafna huma devoti tal-Kurċifiss mirakolus li jinsab fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt, skultura li nħadmet mill-artist Alli Frate Innocenzo de Patralia fis-seklu 17 li mnaqxa fid-dettall li turi tbatija ta' Kristu msallab. Riċerka li ħadet ix-xhur issa nġabret fi ktieb bl-isem ta' Ġiesu Crucifix. It-teżorier tal-Arċikonfraternità tas-Santissimu Kurċifiss, Kevin Xikluna, tenna li din il-pubblikazzjoni hija kollezzjoni ta' studji kemm storiċi u kemm xjentifiċi li ħatibqa' rikordju għal dejjem stampata fi ktieb. Matul il-proċess kollu saru ħafna studji, saru ħafna riċerki u kienet tkun ħasra kbira li kieku dan ġiffaljat u ntafaw ximkien. Allura il-pass automatiku kien li naħsbu f'din il-pubblikazzjoni. Dan il-Kurċifiss ta' Ġiesu fil-Belt għandu aktar minn 400 sena ta' storja u jiġbed leħ ħafna devoti minħabba kif l-artist irnexxielu jnaqqax fid-dettall il-weġġat ta' Kristu msallab. Kultant naħseb daħlet in-nies f'oxrithom anke meta jħarsu lejn din iġbija ta' Kristu msallab b'mod daqshekk realistiku li kważi jtik impressjoni li għad quddiem Kristu nnifsu li n-nies mill-ewwel bdew ikollhom dawn l-idejat li forsi huwa mirakolus. Attar żied jgħid li mhux darba jew tnejn dan il-Kurċifiss kien ta' kenn spiritwali għal Maltin fi żminijiet diffiċli, filwaqt li tenna kif dan il-Kurċifiss probabbilment qatt ma ħareġ għajra l xi drabi fis-seklu 20 minħabba li din l-iskultura ma kinitx maħsuba li tkun proċessjonali. Il-qarrej għandu jsib ħafna informazzjoni dwar il-Kurċifiss imma mhux biss, anke dwar dak li jdur madwar il-Kurċifiss, pereżempju l-istorja tal-Fratellanza, l-istorja tal-vari tal-ġimgħa l-kbira. U t-tieni nofs tal-ktieb huwa jitratta dwar il-proċess ta' restawr u konservazzjoni. Min interessat li jakkwista kopja ta' dan il-ktieb jista' jagħmel dan mill-paġna ta' Facebook Arċikonfraternità tas-Santissimu Kurċifiss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.